Se tirfinaw il-partit b'lista ta' skandli tal-mistħija issa iżejjed x'sar minnu l-ideal laburista. U għadan is-sentiment ta' esponent tal-Partit Laburista Desmond Zammit Marmara kif artiklu fuq is-sit tal-aħbarijiet Newsbook insista li l-partitarji laburisti jixirqilhom ferm aħjar minn dak kollu li ħareġ fid-der fl-aħħar snin xhur u ġimgħat. Zammit Marmara insista li bħala persuna li kien involut fih dan il-Partit Laburista jħossu jrid jibki meta jara f'liema livell ċerti politiċi laburisti waqqaw il-partit tiegħu. Wastqar li kuljum spiċċa jaqra fuq skandlu ġdid dwar il-membri tal-kabinett ta' Roberta Bela u l-bqija tad-deputati laburisti. Zammit Marmara semma lista sħiħa ta' dawn il-personaġġi li spiċċaw taħt il-lenti bil-varji Rosien Kutajjar, Justin Caruana, Ian Castaldi Paris kif ukoll Silvio Grixti illi preżenta r-riżenja bħala membru parlamentari tul il-jum ta' tnejn wara li spiċċa investigat mill-Pulizija. L-esponent laburista insista li dan kollu minn barra l-każijiet l-oħra bħal Wind Farms fil-Montenegro, l-iskandli tal-Panama Papers, tal-isptarijiet pubbliċi u l-Vitals kif ukoll l-assassinju brutali tal-ġurnalista Daphne Caruana Galizja iddeskrivihom bħala lista li minnu nnifsu hija tal-mistħija. Nam fil-waqt li sostna li l-aħjar ħaġa minflok jintilef fuq il-kwistjoni tal-kannabis illi deskrivija bħala waħda li għandha l-oppożizzjoni tal-maġġoranza tal-poplu, il-gvern ta' Roberta Bela l-aħjar jara kif se jsolvi s-sitwazzjoni xejn sabiħa li għandu fil-partit. Zammit Marmara insista li verament iħoss li l-gvern laburista missilqieħ għax tilef il-valuri politiċi tiegħu. Naf fil-waqt li temm jgħid li nutli li l-Labor jifraħ li ġejja rebħa elettorali kbira jekk Roberta Bela ma jagħtix tindifa tajba fih dan il-gvern għaliex, kompla jgħid, ma jistax jifhem kif il-membri tal-kabinett laburisti jistgħu jaħdmu jekk huma mifnija bi skandlu wara l-ieħor.